Nimxu triq ir-roża flimkien kienet din it-tema li karatterizzat Mixja bilan li titqajjem kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider. Mfatti triq mill-Furjana għal taslima tliet nisa, irġiel, żgħażagħ u tfal, il-koll libsin xi ħaġa roża. Kien hemm min għadda minn esperjenzi ta' kanċer tas-sider fil-familja, esprimew it-tama tagħhom li riċerka dwar dan it-tip ta' kanċer titjieb. Hopefully jintużaw biex riċerki ovvjament isibu fejqan, hopefully għal xi ħaġa bħal din. U jiena personalment għaddejt minnha 6 years ago b'ommi, so nafx ġifieri. Il-kanċer tas-sider ma jolqotx biss in-nisa. Iltqajna ma' raġel li għadda minn kimoterapija propju għax instab illi kellu kanċer tas-sider. Kellu appell x'jagħmel lill-irġiel Maltin. L-irġiel ħanajdu hekk ta' Malta jgħodu attenti wkoll jridu bħali għax ma tħoss xejn. Mentri hekk kollu xi ħadd jarak tara għax inti minn maraqqas bistatikos jiena nagħmel xari, naħsar wiċċi u daqshekk. Is-Sinjura Michelle Muscat kienet preżenti għal din il-mixja, saħqet dwar l-importanza li wieħed dejjem jeżamina ruħu. Nagħmel appell, vera ċaċa tal-biża jiena l-ewwel waħda, nibża ħafna niċċekkja lil innifsi, imma hija xi ħaġa importanti ħafna li rridu nagħmlu għax iktar ma taqbad il-każ fl-early stages iktar għandek ċans li inti tiġġieldu u tirbaħlu. Xhieda li meta jinstab bikri il-kanċer tas-sider jista' jiġi trattat hija Gertrude Abela li 15-il sena ilu instab illi kellha kanċer. Gertrude hija l-President tal-Assoċjazzjoni Internazzjonali Ewropa Donna. Ewropa Donna infatti organizzat il-Mixja, din hija organizzazzjoni li taħdem bla profitti f'46 pajjiż madwar id-dinja, inkluż Malta. Dis-sena nagħlaq 15 years. U meta inti tara li bis-saħħa tiegħek dak li jkun qed jarak li għaddejja ħajja normali tagħmel il-kuraġġ biex tkompli tinkoreġġixxi lil dak li jkun kif qal is-Sinjur l-istess li n-nisa u t-tfajliet jieħdu ħsieb lilhom innifishom. Fuq kollox spikka l-fatt li hemm ċertu gost li wieħed jgħin lil ħaddieħor. I'm here to have a lot of fun walking. Il-mixja kontra l-kanċer issir ta' kull sena ġewwa pajjiżna.